church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Bdejna din il-ġimgħa mqazza, ġimgħa speċjali fejn aħna se niftakru fil-passjoni il-mewt mbagħad il-qawmien ta' Ġesu u għalhekk nitolbu anki li dawn il-ġranet iresquna aktar qrib lejn Ġesu u qrib tiegħu qalbna biex verament nistgħu ngħixu dan iż-żmien hekk sabiħ fil-Knisja. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-Qudiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħares lejna o Alla li tista' kollox. Ara kemm noqsu fostant tiġrib ta' bnedmin dgħajfa li aħna u għamel nieħdu r-ruħ għall-merdi tal-passjoni ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħet. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jajjaġġ u ma jkollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzezz. Qasba mġenġra ma jiksirix, mużbieħ nemnem ma jitfiex. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jejjix, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-mulej li ħalaq u firex is-smewwiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha li jagħti l-ħajja lill-poplu li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, battek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu dawl għal-ġnus. Biex int tiftaħ għajnejn l-omja, toħroġ lill-sira mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam minn dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej. Duħajr il-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Flimkien. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi quddiem minn għandi nitwerwer. Flimkien. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi.
Meta jqumu għalija l-ħżiena biex jaħtfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija l-edewwa tiegħi huma jitfixklu u jaqgħu flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk eżerċitu jqum għalija xejn ma tibża' qalbi, imqar jekk gwerra tqum kontrija jiena nibqa' qalbi qawwija flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li għad nara t-tieba tal-mulej f'art il-ħajjin. It-tama fil-mulej żomm sħiħ u qawwa qalbek. It-tama fil-mulej flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Islim għalik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li għaddu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nard pur tiswa ħafna u dilket biha riġlejn Ġesu, imbagħad ixxuttathomlu b'xara u d-dar intliet bir-riħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu dak li kien se jitradih qal din il-fwieħa għax ma nbiegħetx 300 dinar biex jingħataw il-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra imma x'kien ħallil u billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Qallu Ġesu ħallija, din il-fwieħa kienet refeta għal jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira ta' Lut saru jafu li hu kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu imma wkoll biex jaraw lil Lażru li hu kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lażru wkoll għax minħabba fih ħafna mill-Lut bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Marija u Ġuda. Dawn huma 2 mill-personaġġi li jissemmew illum fl-Evanġelju skont San Ġwan u nixtieq li nħarsu ftit li dawn it-2. Marija oħt Marta u Lażru li kienu joqogħdu f'Betanja. Kienu familja ħbieb ta' Ġesu. Taf lil Ġesu mill-qrib. Ġuda, wieħed mit-12, wieħed minn dawk li kien għażel Ġesu biex ikunu aktar qrib tiegħu u hawnhekk akkumpanjah fil-fatt f'din l-ikla li saret f'Betanja. U hemm kuntrast kbir f'dan l-Evanġelju bejn dawn it-2, Marija min-naħa u Ġuda min-naħa l-oħra. Marija, l-Evanġelju jgħid li ġabet fwieħa tiswa ħafna u dilket riġlejn Ġesu b'din il-fwieħa. Kien dan qatt ta' mħabba kbira, imħabba li kellha f'qalba lejn Ġesu li ridet tesprimija b'dal mod. Għalhekk din il-fwieħa li mbagħad imliet id-dar b'riħa tfuħ hija proprju wkoll turi din l-imħabba kbira tagħha. Marija fil-fatt narawha f'mumenti oħra. U l-Evanġelju
skont San Luqa jurina meta darba minnhom Ġesu mar fl-istess dar u jgħid l-Evanġelju Marija niżlet bil-qiegħda f'riġlih tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Kellha din id-dispożizzjoni li tisma' lil Ġesu, li tistma' il-kelma tiegħu u l-preżenza tiegħu, li tintela bl-imħabba tiegħu. Imbagħad hawnhekk turi l-imħabba tagħha u l-gratitudni kbira tagħha leh. Ġuda min-naħa l-oħra li kien wieħed mid-dixxipli ta' Ġesu mit-tnax, anzi kien qrib tiegħu. Imma qrib tiegħu mhux f'qalbu, bl-Ingliż hemm espressjoni li jgħidu so near and yet so far. U veru, kien il-bogħod f'qalbu minn Ġesu. U fil-fatt il-flus għamewh. Hawnhekk jgħid li kien jħossib il-flus kien il-kaxxier u jisraq kull ma kienu jaqilgħu. U għalhekk meta jsemmi il-foqra hawnhekk mhux għax vera jimpurtah mill-foqra, imma kien diġà qed jara xi flus li jista' idaħħal. Imma Ġuda kien qrib Ġesu imma ma semax il-kelma tiegħu, ma ħallix il-kelma tiegħu tibdlu f'dixxiplu veru ta' Ġesu li jkun qrib tiegħu b'qalbu. Fil-waqt illi Marija hawnhekk dilket riġlejn Ġesu bil-fwieħa, lil Ġuda kien Ġesu li aktar il-qudiem jaħsillu saqajh flimkien mat-tnax mal-oħrajn fl-aħħar ċena biex jurih l-imħabba sal-aħħar tiegħu. Ma Ġuda baqa' qalbu magħluqa għal Ġesu u nafu li mbagħad ibusu verament fl-ort ta' Ġetsemani ma mhix bewsa sinċiera, mhix bewsa espressjoni ta' mħabba bħal mija ta' Marija hawnhekk, imma bewsa ta' tradiment. Jispiċċa biex jasal għat-tradiment ta' Ġesu. Ara il-kontrast bejn Marija u Ġuda. Dan huwa ta' messaġġ għalina, speċjalment fil-bidu tal-din il-ġimgħa mqazza. Illa li xed ifakkarna li aħna wkoll msejħin biex insaħħu ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu f'qalbna l-ewwel nett li qalbna tkun tintela bl-imħabba tiegħu u mimlija mħabba leh. U tiġbidna l-attenzjoni, rridu noqogħdu attenti. Mhux billi nkunu qrib tiegħu minn barra, għax Ġuda qrib tiegħu kien u jimxi miegħu bħalma mar miegħu hawnhekk fl-ikla. Imma f'qalbna rridu nkunu qrib tiegħu. Hemm verament li nkunu dixxipli ta' Ġesu meta nkunu f'qalbna qrib tiegħu. Hawnhekk Ġesu jgħid ħaġa oħra li wkoll tagħtina messaġġ importanti meta jgħid il-foqra issibuhom dejjem magħkom. Innutaw li ma qalx lil Ġuda b'reazzjoni għal dak li għall-kliem tiegħu, ma qalx ħallik mill-foqra issa għati kas lili, ma qalx hekk. Għal il-foqra issibuhom dejjem magħkom, ġifieri dejjem għandkom ir-responsabbiltà li tieħdu ħsieb il-foqra. U dan huwa importanti ħafna għalina wkoll li aħna qatt ma nagħlqu qalbna għal minu fqir u tant hemm faqar illum ta' tip differenti, imma narfu minu fil-bżonn tal-għajnuna tagħna li aħna nieqfu miegħu, speċjalment minu fl-akbar bżonn. U niftakru il-kliem ta' Ġesu stess li qal kull ma għamiltu
ma li kien fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Il-foqra dejjem magħna u da jfisser li dejjem għandna r-responsabbiltà li nieqfu ma' min hu fqir u ngħinu lil min hu fqir. Jew nitolbu l-mulej illum, nitolbuh li jkollna dan l-ispirtu ta' Marija, qalbna mimlija l-imħabba tiegħu, nuruh verament l-imħabba tagħna u nuru anke din l-imħabba leħ billi nieqfu ma' dawk kollha li b'xi mod jew ieħor huma fil-bżonn. Resu issa talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha itolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej qalb mimlija mħabba lejk. Il-nuruha wkoll fl-imħabba tagħna lejn dawk li huma fil-bżonn itolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk għal dawk li qed jagħtuhom ukoll is-servizz u l-għajnuna biex inti qaf magħhom u tgħinhom f'din l-imħabba li qed juru lejn dawk li huma morda nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, għal paċi f'Artem Qazza f'Gaza, għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza tal-mibeda bħal anki l-erda li kien hemm ta' diversi nies ir-Russja, tolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-nuqqas ta' rispett lejn id-dinjità u l-ħajja tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex din il-ġimgħa mqazza servina ħalli tressaqna aktar lejk u nkunu dejjem qrib tiegħek fil-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew il-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fih ħdanek u tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn is-sagrifiċċju qaddis li sejrin nofrulek. Int f'ħnina tiegħek waqqaftu għalina biex neħilsu mis-sentenza tal-mewt mogħtija lilna minn qabel. Għamel li bih naqilgħu l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira.
Sewa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li biha Ibnek salvana u l-qawmien glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bil-ħtajja kollha tal-anġli ferħana l-dejjem qudiemek iqimu il-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom inqa nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa l-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton Mie għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Affrinna tobietna bħalma naffru l-nuħati għalina, u la daħħanix fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħaris lejn dnubietna,
Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Żur mulej il-poplu tiegħek, żomm dejjem taħt il-ħarsin ta' tjubitek il-qlubna, ikkonsagrati bil-misteri qaddisa, u għejna nħarsu fina l-mezzi tas-salvazzjoni li int fiħnina tiegħek oġbok tatina, bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu ssegwuha fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ narfukom li l-ktieb Soter li jiġbor fih tal-Parrandan il-ġimgħa mqazza u anke Lajt jinsab għal bejħ. Fil-ktieb hemm talb komunitarju u meditazzjonijiet spiritwali li jirriflettu dwar is-sbuħija tal-passjoni tal-Mulej u d-dawl tal-qawmin tiegħu. Il-ktieb jinxtara mill-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana jew mill-ħwienet tal-Kotba Kattoliċi kollha. Inħeġġukom sabiex f'dawn il-jiem qaddisa tattendu tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' Tridu tal-Għid fil-parroċċi. Tista' tiċċekkja x'hemm fil-parroċċa tiegħek u f'parroċċi oħra billi żżur il-website ħinijiet.knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna l dan il-mument ta' talb u nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
F'din il-ġimgħa imqazza se nimmeditaw fuq il-misteri tad-tbatija. Noffru dan ir-rożarju għal dawk kollha li għaddejjin minn tbatija fil-familja tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista min-nar tal-infern, u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' t-talb tagħna, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-rema misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju.
Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنو هات علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدني امن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كان من البدو اسقوا دايم ويبقى لدايم تدايم أمن. Marja Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarissa minn-nar tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنو هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدني أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين اسقوا في السيعة الموتانا أمن. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lina dak l-għajnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dobitna bħala ma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawt dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu wilqa' it-talb tagħna. Missier eternalla. Ħenn għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenn għalina. Spirtu qaddis Alla. Ħenn għalina. Trinità qaddisa la wieħed. Ħenn għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla tebba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra mill-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja.
اسمعنا نطلبوك مولاي. ħaruftanna li tneħħi d-drobiet tad-dinja. هن علينا Itlob għalina qaddisa u Malla. biex ikun jisħaq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzo glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju, irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ ta' nifel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġeru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawhem bħala raġel adult, u m'għaddex Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. Santo Rocco, itlob għalina. San Paul Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Ġusepp Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.